L-ideja illi l-oppożizzjoni għandha taqbel mal-gvern hija ideja illi mhijiex normali f'demokrazija. Tul il-programm TVAM fuq il-PBS il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil qal bis-affarijiet negattivi dwar Malta. Fost oħrajn li bil-programm ta' ċittadinanza b'investiment illum il-Maltin qed iħossuhom daqstikka. Tħossok issir daqstikka. Tajt kif? L-identità tiegħi. Minkejja li l-programm se jħalli biljun euro fl-ekonomija Maltija u approvat mill-Kummissjoni Ewropea, Simon Busuttil qal li għadu mhuwiex kuntent. Kuntenti bl-iskema l-lum le, xorta fil-prinċipju aħna kontra. Kuntenta inti bitnax il-xar? Jina minix kuntent. Iżda anke jekk mhuwiex kuntent, Simon Busuttil qed jgħid li madux se jirtira ċ-ċittadinanzi kollha meta jkun fil-gvern. Il-Kap Nazzjonalista reġa' ħareġ kontra l-proposta tar-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Dan ġen, din hija ġennata. Simon Busuttil irrikorra l-aktar biża biex jipprova jtellef fil-proġett tal-gvern fil-qasam tal-enerġija. Jiġifieri toqtol nofs in-nies taħta. Ta' ġen, ta' ġen. Jiġifieri bħalissa dan il-programm laqas biex jista' jsir. Jekk ittir il-power station, il-pajjiż jieqaf qegħdin napprezzaw il-ġen ta' din il-proposta. Din il-biża' iżda mhijiex ibbażata fuq l-istudji. Aħna għandna pjan mela aħna se nagħmluh il-proġett. Ta' minn meta, ta' minn meta l-gvern joħroġ b'idea stupida u jien irrid nagħmel studju fuq. Mistoqsi x'kien jagħmel hu bil-kontijiet ta' dawlu lil Makiku tela fil-gvern, Simon Busuttil wieġeb hekk. Jkun il-Partit Nazzjonista qiegħed fil-gvern, x'kien ikun il-pjan f'dan il-gvern? Ngħidlek il-Partit Nazzjonista kellu programm elettorali. Il-Partit Nazzjonalista ma ntażilx biex ikun fil-gvern u jbaxxi rasu. Issa r-responsabilta qiegħda f'idejn il-Partit Laburista.